Wieħed minn kull 3 persuni li daħlu l-ħabs ta' Kordin bejn l-1950 u l-2010 kellu xi qarib li wkoll għadda perjodu wara ċ-ċella. Min studju tal-kriminologu Giannis Formosa Paċ jirriżulta li f'dan il-perjodu il-ħabs ra 622 familja. Permezz ta' dan l-istudju li huwa l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu f'pajjiżna, il-kriminologu skopriet li l-iktar relazzjonijiet komuni fejn iż-żewġ naħat kienu l-ħabs huma dawk tal-aħwa. Imbagħad hemm dawk tal-ġenituri u l-ulied u kif ukoll koppji miż-żewġin. Dan għal kontrarju ta' pajjiżi barranin fejn il-fenomenu li l-ġenitur u wild jgħinu lil xulxin biex iwettqu reat hija rari. L-age gaps juru illi children follow their parents in crime. All right, ġifiri, u baqu mux hekk biss, ġifiri anka fit-tip ta' crime li jwettqu, ġifiri hemm ċans li se ssib similarità bejn il-crimes li jwettqu l-ġenituri u l-iried. Formosa Paċ fissret kif jirriżulta li dan il-fenomenu huwa komuni f'pajjiżna minħabba l-kultura. Għandna fatturi fil-kultura tagħna illi jista' jkun ma sibhomx postijiet oħrajn, illi aħna lina diffiċli tinqata' mill-eruq tal-familja. Il-fatt li aħna żgħar, l-insularity ġifi daw kollha huma fatturi soċjokulturali li jista' jkun qed jagħmlu easier il-ġob tal-crime promoter. Fil-perjodu analizzat kien hemm 409 familji b'żewġ persuni il-ħabs, 29 familja b'5 membri tal-familja li daħlu l-ħabs u 9 familji b'iktar minn 10 raba li missew mal-għadba tal-ħabs. Dawn tal-aħħar waħedhom kienu responsabbli għal iktar minn 500 offiża. Il-kontinwità turik illi għandek bejn żewġ ġenerazzjonijiet li jitilgħu sa 5 f'dak li huma familji kbar, ġifieri għandek kontinwità sa 5 ġenerazzjonijiet. Il-kriminologa notat li iktar ma jkun hemm raba li jidħlu l-ħabs, iktar tiżdied il-possibilità li membri oħra tal-familja jitħajru minnhom. Meta inti analizzajt is-sajs tal-familja jekk hux qed teffettwa kemm wieħed qed iwettaq crime at the individual level, dik qed teffettwa. Ġifieri l-individwi f'familji kbar huma iktar crime prolific, ġifieri qed iwettqu iktar crime. Parti minn hekk dik qed taffettwa wkoll indirettament it-tip ta' crimes li jagħmlu, ġifieri it-tendenza li jagħmlu crimes iktar serji.